Government is clearly failing in its political responsibilities and this is not a matter that can be brushed off lightly. Hekk iddikjara l-editorjal ta' Malta Business Weekly fid-dawl tal-iżbalji li l-Gvern qed jgħid li qed jieħu. Il-Prim Ministru iddeskriva bħala żball amministrattiv iż-żieda ta' €500 fil-ġimgħa. Skont l-editorjal Lawrence Gonzi għamel din id-dikjarazzjoni għaliex huwa l-uniku mod li bih seta' jiġġustifika dan. Jgħid li din kienet mossa li naqset lill Partit Nazzjonalista mill-popolarità tiegħu. L-editorjal jirrimarka li dawn l-iżbalji amministrattivi saru l-ordni tal-ġurnata tal-Gvern preżenti, l-istess bħalma ġara fil-każ tal-BWSC, bl-Awditur Ġenerali elenka numru ta' nuqqasijiet amministrattivi fl-loti tat-tender. Fortunatament tal-Gvern, jgħid l-editorjal, il-Prim Ministru rnexxielu jikkonvinċi li grupp parlamentari nazzjonalista biex jivvota kontra l-mozzjoni tal-Oppozizzjoni nhar is-Sibt li ġej. U dan wara li n-numru ta' backbenchers nazzjonalisti iddikjaraw li se jivvotaw favur. Intant fi stqarrija l-Alternattiva Demokratika qalet li ż-żieda fil-paga tal-Prim Ministru u l-Kabinett tiegħu hija barra minn loka. Fakret li l-ħaddiema nataw biż-żieda ta' €16 fil-waqt li huma taw lilhom infushom żieda ta' €500 fil-ġimgħa.